B'investiment aktar minn €1,000,000 ġie inawgurat makkinarju sabiex jintuża mill-Protezzjoni Ċivili waqt il-maltempati kif ukoll f'inċidenti f'siti ta' kostruzzjoni. Dan il-makkinarju ġie inawgurat mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri u d-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla qal kif dan il-makkinarju li jinkludi żewġ rotating telehandlers, forklifters, generators u chainsaws heavy duty se jkunu qed jintużaw waqt operazzjonijiet waqt maltempati, f'operazzjonijiet firzijiet u f'żoni industrijali fost l-oħrajn. Nkunu qegħdin insaħħu l-forza tagħna b'makkinarju u apparat ġdid tal-aqwa kwalità illi bihom ħajjejna illi nkunu iktar effettivi u effiċjenti f'każijiet bħal tiġrif ta' bini nirien ġewwa l-irsiset, nirien industrijali, kif ukoll biex inġorru aħna stess matul il-ħidma tagħna jgħinna biex immexxu apparat minn naħa l-oħra. Bsajla semma kif sena u nofsilu wara maltempata li ħakmet lil pajjiżna ġie kkummissjonat rapport fejn irriżulta li l-Protezzjoni Ċivili kellha bżonn tinvesti f'dan l-apparat għal kif madwar mit-tħaddim tad-Dipartiment ingħataw it-taħriġ sabiex jagħmlu użu minn dan l-apparat. Min-naħa tiegħu l-Ministru Byron Camilleri qal kif permezz ta' dan l-investiment il-Protezzjoni Ċivili qed ħejji ruħha sabiex tipprepara l-maltempati. Qal kif it-taħriġ fir-riżors uman huwa importanti, iżda jrid ikollhom ukoll apparat fejn b'dan l-investiment tista' tipproteġi u salva ħajjet in-nies. Wara jeħtieġ li l-Protezzjoni Ċivili tkun preparata għal dak kollu li jista' jinqala'. Hekk kif issa f'dawn il-jiem nibdew nippreparaw anke għall-ewwel maltempati.